it-tlieta tal-14 il-ġimgħa ta' matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 9, versi minn 32 sa 38. Kif dawk ħarġu, in-nies ġabulu qudiemu wieħed imbikkem maħkum mix-xitan. Ġesu keċċa x-xitan u l-imbikkem qabad jitkellem. In-nies staġbu u bdew jgħidu: ħaġa bħal din qatt ma deret f'Israel. Imma l-Fariżej qalu: dan bis-saħħa tal-prinċep tax-xjaten qiegħed ikeċċi x-xjaten. Ġesu dar l-bliet kollha u l-irħula jgħallem fis-sinagogi, ixandar l-Evanġelju tas-Saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u l-kum min kien nieqes minn saħħtu. Ra in-nies u tħassarhom għax kienu mdejqa u mitluqa bħal naċ bla raj. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu: il-ħsad huwa kbir, iżda l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għall-ħsad tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Għandek protezzjoni tajba kontra l-ħażin u l-periklu spiritwali? Meta Ġesu kien ittentat mix-xitan fid-deżert, u rebaħlu permezz tal-ubbidjenza tiegħu għar-rieda tal-missier. In-nies li kienet tersaq lejn Ġesu bil-fidi u kien jagħtihom il-vera libertà mill-ħakma tad-dnub u mill-forsi tal-ħażen u tad-dlamijiet. Fil-qari tal-lum naraw kif l-awtoritajiet reliġjużi ta' żmien Ġesu kienu wisq medija fuq il-liġijiet u s-sistemi reliġjużi tagħhom biex jinbidlu u kienu supervi wisq biex jissottomettu lilhom infushom għal Ġesu. Żammew riġidu fl-osservanzi tal-liġijiet ritwali tagħhom u naqsu milli jgħixu dak li kien tassew l-essenzjal, jiġifieri li jaqdu d-doveri tagħhom tal-imħabba lejn Alla u lejn il-proxmu. Minħabba li l-Fariżej u l-kapijiet reliġjużi l-oħra ma kinux jgħixu skont kif ridhom Alla, il-poplu li raf Ġesu dak li ma ridux jaraw il-Fariżej kienu spiritwalment mitlufa u bil-ġuħ għal Alla. Ġesu issodisfa il-bżonnijiet tan-nies li jemmnu fih u ton fidi u tama ġdida fis-salvazzjoni ta' Alla għalihom. Kull fejn jixxandar l-Evanġelju, is-saltna ta' Alla tiġi manifestata u tingħata il-libertà vera lil dawk li wieġbu bil-fidi u l-fiduċja f'Alla. Inti titlob għal ħidma tax-xandir tal-Evanġelju biex fi żminijietna ħafna isibu il-vera ferħ u ħelsien f'Ġesu Kristu? Mulej, għamel li s-salbna tiegħek tasal għand kull min jinsab imġarrab u fid-dlam. Imla lill-qalbi bil-ħniena u t-tieba tiegħek lejn kull min iħossu waħdu, imġarrab u lejn dawk ta' madwari li ma jafux b'imħabtek u bil-libertà li tatina ent. Użani biex inwassal l-aħbar it-tajba tal-ħniena u l-imħabba tiegħek. Amen.